Grupp ta' Libjani li jgħixu f'Malta l-ħabta tan-nofsinhar tfaċċaw quddiem l-Ambaxxata Libjana f'Ħal Balzano talbu biex jiltaqgħu mal-Ambaxxatur. Dawn il-Libjani residenti f'Malta rridu jiltaqgħu mal-Ambaxxatur biex jitolbu jieħu azzjoni u jwaqqaf mill-Ambaxxata 10 impjegati, 8 minnhom diplomatiċi. Dan għaliex skont huma dawn l-10 persuni għadhom jissimpatizzaw mar-reġim ta' Gaddafi u għalhekk ma kellhomx posthom fl-Ambaxxata Libjana. Fi triqthom il-barra mill-Ambaxxata l-Libjani esprimew is-sodisfazzjon tagħhom li l-Ambaxxatur kien tagħhom il-kelma tiegħu li sejħu azzjoni. L-Ambaxxatur jgħad riballi. U l-oħrajn li jaħdmu hemm. Aħna xtaqna li jitkaċċaw minn hawn, amma issa ħajjieħu ġustizzja magħhom l-Ambaxxatur. U ma qalu li sakemm kienu qed jistennew li l-Ambaxxatur fetħu xi kxaxen ta' dawn l-impjegati u sabulhom posters u bnadar ta' Gaddafi kif ukoll kopji tal-ktieb l-aħdar. Ħanna ġewwa sibna l-ittratti għodu minn żommuhom. Il-bandiri. Il-ktieb l-aħdar. We found Gaddafi pictures and the green box and Gaddafi family's flag, so we put them outside of our embassy. Għal-ħin twil qudiem l-Ambaxxata kellhom jissejħu l-numru ta' pulizija inkluż mill-Special Assignment Group. Kellim l-Ambaxxata Libjana kien kwotat jgħid li l-Ambaxxatur Libjan ma kienx dispost jikkummenta fuq din il-laqgħa li kellu.